Fl-aħħar sigħat esponenti differenti tal-Partit Nazzjonalista qalu li l-Partit Nazzjonalista lejlit l-aħħar elezzjoni ġenerali sar jaf bil-każ tal-Mistra mingħand il-mexxej Laburista Joseph Muscat. Fi stqarrija l-Partit Laburista qal li din hija storja inventata mill-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Laburista żied li din l-istorja tant mhix kredibbli illi kien ipprova jibdiha l-eks Segretarju Ġenerali Joe Saliba fil-Gazzetta The Sunday Times ta' 4 snin ilu. Dakinhar Joe Saliba kien qal li b'mod mhux intenzjonat il-Partit Nazzjonalista ingħata ħiel dwar il-każ tal-Mistra mingħand Joseph Muscat. L-erba' filgħaxija mbagħad fuq żewġ programmi differenti, żewġ membri parlamentari ta' Gonzi PN qalu żewġ affarijiet differenti. L-ewwel intqal li din kienet indikazzjoni, imbagħad illi dan kien xilik. Il-Partit Laburista qal li Gonzi PN lanqas fil-gideb ma jaf ikun konsistenti. Saħaq li l-gideb li ħerġin bih l-esponenti ta' Gonzi PN bħalissa huma biss conspiracy theory farseska biex Gonzi PN jibqa' jipproteġi il-klikka tiegħu. Gonzi PN saħaq il-Partit Laburista jaf min minn fosthom stess lejliet l-elezzjoni ġenerali li għaddiet il-likja l-istorja u l-kuntratt tal-Mistra kif jaf ukoll min